it's a very very good authority u ħafna l-istragrande maġġoranza ta' nies huma nies onesti, nies tal-affari tagħhom, nies li jmorru xogħol u m'għandhomx dawn il-ħafna. Ma ir-riżultati tal-awtorità tal-ippjanar kif tqishom, kif tarhom, jekk ta' tirrendi kont? In ġenerali, l-affarijiet jimxu tajjeb. Mhux jimxu, fis-sens ta' l-outcomes meta toħroġ barra fit-triq inti. U tara kif. Jiena għalija, pereżempju, l-NX2 kien ħaġa li kisret il-landscape Malti. Imma l-NX2 huwa parti minn dokument id-DC15 li id-DC15 għandu żewġ chapters li jgħidulek dak li hemm barra tagħmlux. Issa, it-training u l-integrità, etc. Ma dwar għalfejjem l-NX2 għalfejjem jekk għandek il-bqija tad-dokument li qed jgħidlek. Għax l-NX2 kien iż-żiemel ta' Trojja, fis-sens. Ħaqgħu ħafna jgħidu għax il-local plans ħsiena u għax ir-rationalization. Dik mis-saqat ma saret ir-rationalization. Meta jsiru daw l-affarijiet, ir-rationalization, niftakar politiċi ta' dak iż-żmien kienu jgħidu isma, hemm bżonn ninsewu ħafna inġustizzji li saru fil-passat. Allura ninkludu daw l-areas, inti tinsiex li qabel il-planning authority, il-ministru jew erba minn nies, ġifieri daw mitu n-nies ta' Lino Kawki jekk misser iżball. Li eb u sabuħ għatta biċċiet ġobir. Daw ġraw, u daw fuq art kienet, ġifiri il-main consideration, ekku maħsub li fuq artijiet. Jekk jiena kont nieħu biċċiet art u f'daqqa waħda jsiru fabrikabli daw. Wan jiena illum il-ġurnata għadhom il-frott ta' dak iż-żmien għaw familji kbar potenti li għadhom jieħdu l-użufrutt tagħhom daw. Veri, inti, immaġina inti m'għandek xej, niġi jinfuqek. U ngħidlek ara, inti innannu innaf għandek tomna art kont tagħmel il-karrotti fiha. Anti jilek plots. U inti toħroġ għaxar plots. Mhix xej. Inti you're set for life. Mela, tlaqna.